Reġa' wasal żmien it-test bħalma Ġesu kien ittantat jew ittestjat fid-deżert. Jien qed niġi ttestjat sabiex jidher ċar dak li qed jikkontrollani. Qed niġi kontrollat mill-ġibda tiegħi lejn is-seta fid-dinja, qed ninvesti ħajti fir-rispett u fit-tifħir li nista' naqla mingħand il-bnedmin. San Pawl u partijiet oħra mit-Testament il-Ġdid jgħidulna illi l-wirt tagħna u l-milja ġenwina tagħna hija illi naqsmu malla u ma' xulxin il-ħajja divina, il-ħajja ta' Alla. U hekk m'intix iżjed il-sir iżda iben, u jekk iben werriet ukoll bil-grazzja ta' Alla. Mill-ittra ta' San Pawl lil-Galatin. Iżda il-wirt ġenwin divin tiegħi jien qed naħlih u nħarbtu, qed nimxi fit-triq fejn wieħed iċedi għad-dinja, is-seta, t-tifħir, il-flus u hekk, jew inkella miexi fit-triq fejn wieħed iċedi għal Alla. Dawn iż-żewġ traqat huma kontra xulxin. Jagħtu għal direzzjonijiet differenti. San Pawl jerġa' jurina l-wirt divin tagħna. Dan l-Ispirtu jixhed flimkien mal-Ispirtu tagħna li aħna uliet Alla. Jekk aħna uliet, aħna wkoll werrieta ta' Alla, werrieta ma' Kristu la darba aħna nbagħtu miegħu biex miegħu inkunu igglorifikati. Mill-ittra lir-Rumani. Fl-aħħar mill-aħħar, jien min tassew jien. Jiena u dak il-jien tas-soltu, b'dawk il-ġibdiet lejn is-seta, il-fama u l-flus, jew inkella jien xi ħaġa oħra, xi ħaġa fil-font, glorjuża, li diġà qiegħda hawn xi ħaġa li qed issejjaħli sabiex ingawdi il-wirt divin tiegħi. Ħuna l-kbir Ġesu il-Kristu ħaj qed jistennina sabiex jgħin. Alleluja.